Mela ħaniftħu document ġdid billi nagħfsu new ħanagħtu isem lid-document tagħna li huwa for panel skirt. Mela bħala measurements ħanużaw il-measurements tal-paper size A2 li huma 42 by 59. Jekk l-skirt length ikun itwal minn 55, ħanużaw il-size paper ta' A1. Importanti li l-units ikunu centimeters u l-orientation fil-każ tal-pattern li ħanagħmlu hija wieqfa allura ħanużaw portrait u nagħfsu create. Mela l-ewwel ħaġa li għandna bżonn irridu nġibu r-ruler. Dik ħansibuha minn view, rulers u show rulers. Tista' ssibha wkoll billi tafas CTRL+R. Mela importanti li għandna zero setting fil-bidu tal-karta. Jekk ikollna bżonn imbagħad ħaniddreggjaw minn hawn biex immexxu fejn inkunu għamilna l-waistline. Mela għandna l-ewwel layer li ħajkun il-construction lines ħantuh l-isem. U ħanibdew impinġu l-construction lines. Mela ħanużaw il-line segment tool. Issa importanti ħafna li il-fill color inneħħuh ħalli ma jkollna l-ebda fill color. Mela ħanużaw il-line segment tool biex nagħmlu il-construction lines li għandna bżonn. Mela ħanafsu l-mouse u fl-istess ħin inżommu x-shift ħalli nkunu nistgħu nagħmlu line dritt. Inżommu x-shift u nitilqu l-mouse. Mela ħanagħmlu line ieħor wieqaf bl-istess mod. Issa dan il-line wieqaf jirrappreżenta l-skirt length. Issa l-skirt length tal-measurement li ħanużaw huwa ta' 50 centimeters. Mela li ħanagħmlu ħanafsu il-line billi nużaw id-deselect tool li hija l-arrow il-bajda. Ħanagħmlu double click fuq il-line u hawnhekk għandna l-height u dik ħanirranġawha għal 15. Ħanerġgħu nafsu is-selection tool l-arrow is-sewda ħalli l-line immexxuh mal-ieħor. Mela ħanagħmlu l-hemline kemm noħorġu line, nagħmlu line horizontally mal-skirt length. Mela, din l-boċċa tan-nofs, dal-point tan-nofs huwa s-center tal-line, mela dak ħanużawh bħala indication fejn hu n-nofs u ħanagħmlu line ieħor li huwa vertical li dak juri s-center line tad-dubblett. Nistgħu ntawluh kemm irridu. Importanti li kull layer kull ħaġa li nagħmlu intuha l-isem. Mela, jekk nitfixklu li huma ħanużaw il-icon ta' hekk linein biex inkunu nafu li min. Jekk nafsuha il-line jitlaq mela visible u invisible. Mela f'dak il-każ ta' fuq huwa l-waistline. Tal-ġenb huwa l-skirt length. Il-hemline kemm tafsu double click fuqha u s-center line.
Importanti x'inillestu nillokkjaw dan il-layer. Mela ħanibdew niffurmaw il-pattern tagħna. Mela għandna bżonn layer ieħor li ħanaċċessawh minn hawnhekk create new layer. Mela u ħantuh l-isem ta' hip position line. Ħanittajpjaw l-isem. Nillukkjaw il-layer ta' qabel ħalli ma jiċċaqlaq xejn. Mela u ħanaħdmu fil-layer tal-hip position. Mela ħanużaw il-line segment tool biex nagħmlu l-line tal-hip position. Bħalma minna qabel ħanafsu il-mouse u x-shift daqqa u niddragjaw. Nitilqu l-mouse u nibqgħu nżommu x-shift. Mela, issa skont il-calculations li nkunu ppreparajna biex insibu l-hip position għandna bżonn 1/3 scale plus 2.5 li l-answer jiġi 17.6 cm. Mela biex inkunu nafu jekk il-hip position hux il-bogħod 17.6 cm. L-ewwel ħaġa li rridu nagħmlu hija li niddraggjaw ir-ruler bid-dritt il-waistline u nġibu d-zero bid-dritt il-waistline. Mela ħanafsu id-D direct selection tool nagħmlu double click fuq il-background. Wara ħanagħmlu double click fuq il-line u hawnhekk għandna l-X axis, il-Y axis, il-width u l-height. Mela f'dal każ aħna ħanużaw il-Y axis għax aħna rriduh il-bogħod mill-waistline 17.6 cm. Mela hawnhekk kemm nittajpjaw 17.6. Malli nafsu enter il-line ħajjimxi 17.6 cm. Mela u dak huwa hip position. Ħanagħtu l-isem il-line u nillokkjaw il-layer. Importanti xi kultant ħin nibdew nissejvjaw mela f'dan il-każ ħanibda nissejvjah bħala stage 1. Mela ħanagħmlu l-hips. Mela għandna bżonn layer ieħor, mela ħanafsu create new layer u ħanagħtu l-isem ta' hips il-layer 3. Mela double click u ntuħ l-isem ta' hips. Mela biex nagħmlu l-hips ħanerġgħu nużaw il-line segment tool. Ħanagħmlu line minn fuq il-hip position għal fuq il-hemline. Importanti li jkun dritt. U ħanagħmlu line ieħor in-naħa l-oħra. Mela, li ħanagħmlu issa il-line se rriduhom l-istess distanza il bogħod mis-center line. Mela ħanafsu id-direct selection tool. Nagħmlu double click fuq l-artboard u double click fuq line minnhom. U hawnhekk ħaterġa' titla'lna l-X axis u l-Y axis. Issa importanti biex ma nitfixklux nerġgħu niddraggjaw ir-ruler fuq is-center line biex id-zero nġibuh fuq is-center line. Mela, għandna l-X axis irridu nirranġawha lil 11.35. Ħanagħmlu l-istess in-naħa l-oħra. Mela dak
Ħanirranġaw il-measurement għal 11.25 sa kif forsi nnotajtu naħa jgħid minus u n-naħa l-oħra jgħid bil-plus għax il-żero jgħid fin-nofs. Mela, importanti li nagħtu l-isem il-kull wieħed issa titfixklu dejjem qafsu l-icon ta' line fejn jiġi visible u invisible. Mela dak huwa r-right hips ieħor huwa l-left hips. Infakkarkom li l-formula biex sibna l-hips kienet 1/4 hips division by 2 għax aħna mbagħad il-measurement qasamnieh fit-tnejn. Mela nistgħu nagħmlu lock ta' dan il-layer ħalli mmorru ħanagħmlu l-waistline. Mela ħanikkreaw layer ieħor mela create new layer u ħansemmuh waist. Li ħanagħmlu ħanużaw il-line segment tool. Ħanagħmlu line eżatt minn fuq il-hip position għal fuq il-waistline. Issa importanti li hawnhekk fejn imiss mal-hips ikun bid-dritt il-line ieħor. Ħanagħmlu l-istess in-naħa l-oħra. Jekk ikollna bżonn niffukaw daqsxejn biex inkunu ċerti mix-xogħol li qed nagħmlu. Nresqu nerġgħu daqsxejn il-line ieħor. Mela, il-waistline irriduh distanti 8.85 cm minn kull naħa tas-center line. Mela li ħanagħmlu zero nidreggjawha fin-nofs. Mela fil-każ tagħna da fin-nofs. Ħanafsu d-direct selection tool u nafsu l-anchor point ta' kull naħa tal-waist li taqa' fuq il-waistline. Mela nibdew mill-ewwel waħda u din irridu ntuha l-measurement ta' 8.85 f'dal-każ bil-minus. Ħanagħmlu l-istess in-naħa l-oħra. Mela, il-waist irridu ntawluh b'0.6 il fuq mill-waistline. Mela ħanidreggjaw ir-ruler eżatt fuq il-waistline. Mela ħaniċċekkjaw li kull line għandu l-istess measurement, jiġifieri min-naħa tal-y-axis. Mela hekk irridu nċekkjaw ftit żgħira. Nġibuh daqs ieħor żgħira. Ħalli jkollna x-xogħol eżatt. Ħanerġgħu nafsu l-anchor point mela f'dal-każ ħadd tiġi minus 0.6 u n-naħa l-oħra l-istess. Minus 0.6. U hekk telgħanna l-line 0.6 cm. Issa rridu nagħqdu il-lines it-tnejn f'daqqa biex niffurmaw il-waistline. Mela ħanużaw il-pen tool hija din. Mela ħammorru fuq l-anchor point tal-waistline u ħanagħmlu line mill-waistline għas-center line u mis-center line għan-naħa l-oħra tal-waistline u nafsu enter. Issa, il-waistline fuq mhijiex hekk, irridu niffurmawh daqsxejn fi smooth curve.
Mela ħannużaw il-Deselection Tool, Direct Selection Tool. Ħanafsu l-anchor point ta' fuq u nagħmlu Convert Handle. Mela, issa hawnhekk ħanafsu l-Alt u ħanibdew nirranġaw bil-handles. Mela nirranġajna l-ġenb tajnieh naqa' smooth curve u rranġajna fuq. Ħanagħmlu l-istess ħaġa n-naħa l-oħra. Nafsu l-anchor point ta' fuq, nafsu il-convert anchor point u nerġgħu nirranġaw. Ħanafsu l-Alt u mmexxu biex kemm jista' jkun inġibuhom l-istess. Mela hemmhekk lestejna il-waistline. Mela fadlilna il-ġnubijiet mill-hips għall-hemline. Mela dan nistgħu nillokkjaw il-layer mela kif qed taraw hawnhekk fil-waist, il-waist ġie ħaġa waħda xaqqadna kollox ma' xulxin. Mela hemmhekk ġast ħantuh l-isem ta' waist. U ħanagħmlu lock tal-layer. Mela għandna bżonn layer ieħor, ħanagħmlu create new layer u dak ħansemmuh side hips. Mela li ħanagħmlu ħanerġgħu nużaw il-line segment tool u ħanagħmlu line eżatt minn fuq il-hips slanting għall-hemline. Mela għandna wieħed naħa u wieħed in-naħa l-oħra. Mela, dawk iż-żewġ lines li għadna kemm għamilna jridu jkunu l-bogħod 3.8 centimeters mill-hips li pinġejna qabel. Mela bħalma għamilna fil-waistline ħanafsu d-Direct Selection Tool u nafsu l-anchor point ta' fuq il-hemline. Issa importanti biex ma nitfixklux id-zero immexxuh bid-dritt il-hips. Mela ħanerġgħu nafsu l-anchor point ta' fuq il-hemline u dik ħanirranġawha l-measurement tal -3.8. Mela ħanagħmlu l-istess in-naħa l-oħra, nerġgħu immexxu ir-ruler nafsu l-anchor point l-oħra ta' fuq il-hemline kemm ħandaħlu il-measurement 3.8 flex axis value. U hekk iż-żewġ lines resqu tnejn li huma 3.8. Issa l-lines irridu innaqsulhom 0.6. Mela niċċekkjaw li t-tnejn huma ndaqs. It-tnejn indaqs. Mela, ħalli ma nitfixklux fil-measurement. U ħannaqsulhom il-value. Mela hekk ħannaqsu 0.6 li ħajġi 58.1. Mela ħajġi 58.1 u l-istess in-naħa l-oħra. Nafsu l-anchor point ta' fuq il-hemline u naqsu 0.6. Mela ħajġi 58.1. Mela bħalma għamilna fil-waistline ħanaqdu il-hemline. Mela ħanerġgħu nużaw il-pen tool ħanaqdu minn tarf ħaniżlu ftit żgħira l isfel bid-dritt is-center line
u ħammorru għan-naħa l-oħra tal-ħibs, u naqsu enter. Mela, da ovvjament irid ikun smooth curve, ħanafsu d-direct selection tool, ħanafsu l-anchor point tal-ġenb u convert anchor point. U ħanirranġaw il-hemline u l-ġenb, mela ħanerġgħu naqsu l-alt u nirranġaw permezz tal-handles. Ovvjament iktar ma ttawwal il-handle qed taraw il-curve qed tonqos min-naħa u tibqa' l-istess min-naħa tan-nofs. Mela ħanagħmlu l-istess min-naħa l-oħra. U hekk irranġajna il-hemline. Mela, importanti ħafna li nillejbiljaw l-aħħar part li għamilna, mela li hija s-side hibs. Issa rridu niggruppjaw kollox f'daqqa u importanti ħafna mela li għandna bżonn inneħħu l-locks kollha. Ħanafsu CTRL A u CTRL G. U hekk iggruppjajna kollox. Issa nistgħu inħaxnu l-lines kemm irridu aħna. Jiena qed inħaxxen il-line mill-stroke hawn fuq u hekk il-lines qed jiġu iktar. Mela, u hekk għandna l-pattern left. Nistgħu nżidu layer ieħor, mela nistgħu nagħmlu lock tal-layers kollha. Ħalli ntuħ l-informazzjoni li għandna bżonn. Mela ħanafsu it-type tool li x-shortcut tagħha hija CTRL T. Ħanagħtu isem il-kull line x'informazzjoni li għamilna. Mela waistline u nkabbru l-font minn hawnhekk. Hip position. Il-hemline. L-skirt length. Mela s-sekk ikollna bżonn nindawru. Nafsu is-selection tool u hawnhekk ħadd tiġina żewġ arrows mdawrin u nkunu nistgħu nagħmlu rotate tagħha. U center line. L-istess għandawru mela kif konna xi żball bħalma għandna hawnhekk u rridu nirranġaw, irridu nafsu it-type tool u naħsu fuq il-kelma.
u tkun tista' terġa' tittajpja l-kelma tajba. Mela hekk lestejna l-pattern nistgħu nillokkjawh kollu, nagħmlu save mela file, save as. Mela 4 panel skirt fil-każ tiegħi ħanikteb complete. Jekk ikollna bżonn nissejvjaw għall-printing importanti nissejvjawh PDF. Mela file, save as. Flok Illustrator ħanbidluha PDF u nissejvjawh. Ħalli b'hekk il-printer ma jkollux problemi meta jiġi biex jipprintjah, ovvjament ittafżah li huwa size kbir. Mela b'hekk lestejna il-pattern permezz ta' l-ADOBE Illustrator fejn tajnieh il-measurements eżatt u ħdimnieh to scale skont il-measurements tal-persuna.